Id-Departiment tal-Protezzjoni Ċivili fakkar il-25 sena anniversarju mit-twaqqif tiegħu parata fil-Pjazza San George fil-Belt Valletta. F'dan l-avveniment kien hemm preżenti membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn sar marċ formali u kif ukoll preżentazzjonijiet u promozzjonijiet lil membri tas-servizz b'rikonoxximent għall-impenn u d-dedikazzjoni tagħhom. Preżenti għal din il-parata kien hemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. 25 sena ta' protezzjoni ċivili fej fihom speċjalment fl-aħħar snin bid-dinja l-protezzjoni ċivili mill-lejl għan-nar. Minn ħaddiema bla drittijiet għal ħaddiema b'kundizzjonijiet u drittijiet tajbin. Minn ħaddiema li l-għodda li kienu jużaw kienet second hand ta' ħaddieħor għal investiment massiċ li għamilna fil-protezzjoni ċivili. So ekkux fl-art, so ekkux fil-bahar, so ekkux fej jidħol high rises, so ekkux fej jidħol lokalitajiet li għandhom toroq dojoq. One News tkellem ukoll mad-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colejro. Il-protezzjoni ċivili ħad kompli tikber, nkomplu nżidu l-vetturi, nżidu l-postijiet u nirrispondu għall-emerġenzi kollha. Irridu nfakru li l-protezzjoni ċivili dejjem tkun pass il qoddim mis-soċjetà Maltija. Għax dak kollu li jista' jinqala rridu nilqgħu għalih u allura rridu nkunu preparati għal dak kollu li jista' jinqala.